Il-ħsara hija fl-area u forsi mhux daqstant evidenti mal-ewwel. Iżda l-effett fuq ir-residenti xlukkajri u dawk tal-madwar huwa wieħed negattiv. Huwa dak li joħroġ miċ-ċumnija l-kbira tal-Power Station ta' Dellimara li titħaddem bil-heavy fuel oil l-iktar li jaffettwahom. Għalhekk ma setax jonqos li jilqgħu b'mod pożittiv l-aħbar li ħarġet is-sejħa l-offerti biex din iċ-ċumnija tiżżarma darba l-dejjem. X'ħarġet l-aħbar li ħareġ tender sabiex titneħħa ċ-ċumnija x'taħseb dwar? Ma jistax tkun aħjar. Buli, għaddi kajsur qiegħda hawnhekk. Kulħadd iggergir kontra tagħha u l-arja tiġi nadif iktar. Iċ-ċumnija jiena keru kbira daqshekk. Jiena għalej jistgħu naħħawha l-ambjent jiġi jisbaħ. Kien naħħawha ċumnija. Ġifieri Eda kera kabiniju. Tixtieq li titneħħa ġifieri? Tixtieq li titneħħa, mela. Għalija jistgħu naħħawha. Għax l-ambjent ikun isbaħ. Għalkemm se ttejjeb id-dera tal-akwati, it-tneħħija taċ-ċumnija ta' 150 metru tista' tkun deskritta wkoll bħala xi ħaġa simbolika. L-iktar importanti se jkun l-użu tal-gass biex tkun ġenerata l-enerġija minn flok il-heavy fuel oil. Viżwalment hija xi ħaġa li tidher inqas, iżda li l-effett pożittiv tagħha huwa iktar importanti. Ix-xlukkajriet jittamaw ukoll li ma jibqgħux jiġbru trap iswed minn djarhom. Jkollok trap iswed id-dar jew? Trap iswed s'issa għadu jkollna, il-qoddim ma nafxu. Ġielek għalli, nikinsumhom fuq il-bejt, għax għandi l-bejr, jekk ma tikinsux jibqa' sejra għal ġelbej. Tixtieq tissolva il-problema wkoll? Żgur mhux hekk qed tissolvej il-problema mbagħad. Titnaħħa dik mbagħad ma jkun hemm xejn. Dik insu ma sib xejn. Flimkien maż-żarmar tal-Power Station tal-Marsa, il-proġett tal-impjanti ġdid f'Dellimare ikun meqjus bħala wieħed mill-ikbar proġetti ambjentali f'pajjiżna f'ħafna snin. Dan għaliex l-użu tal-enerġija iktar nadifa mistenni jħalli effetti li se jgawdu minnu l-ġenerazzjonijiet tal-lum u tal-ġejjieni.